Imbagħad nerba' tifrixken tal-plastik. Imbagħad miżin u fuq bdejna niżnu tipi ta' insolazzjoni differenti. Rajna li kollha jkollhom bejn wieħed u ieħor l-istess piece. Imbagħad, meta kellna kollox fuq il-mejda, bdejna niksu fl-ixkun bl-insulazzjoni. Dan bil-kalzetta, dan dawwarnieh fil-garbage bag suwed, ieħor użajna il-karta, u finalment użajna wkoll il-foil. Dejjem għadna attenti li nużaw eżatt l-istess piece bħala materjal ta' insolazzjoni. Kif kellna kollox lest, għallejna ftit ilma. Kif qed taraw, it-temperatura tal-ilma kienet qrib il-55 grad Celsius u bdejna nimlew fl-ixkun. Bl-istess ammont ta' ilma bl-eżatt. Ħallejnihom hemm għal kważi kwarta. Imbagħad erġajna ftaħnihom u bdejna nkejlu temperaturi differenti. Mela, aħna skoprejna f'da l-esperiment sempliċi illi għamilna illi il-foil huwa l-king. Losers. Għax anke meta tħossu minn barra mhux daqshekk sħun imma ta' ġejwa ta' ġo fih huwa sħun. Tajjeb? Għalhekk mela meta tmur tixtri wieħed minn dal-flix kemm ġilġor il-kafe jew l-ilma sħun dejjem ikollu dak id-daqsxejn foil fuq ġewwa. U biex niskopru iktar dwar insolazzjoni ħanitkellmu issa ma' inġinier illi da tista' tgħid illi għamel tul minn ħajtu sew jistudja dwar l-insolazzjoni. Lewis,